sal-laqta San-Nikola ta' Siggiewi li għadna fil-tagħna dik il-wirja fil-parti kompetittiva ta' dan il-festival. Nistgħu taraw il-mawrijiet magħmulin minn elementi tal-logħ tan-nar tradizzjonali, però magħmulin kollha flimkien b'modi li jħarqu għandu wieħed jista' anke jaraw ħjar ta' 5 sa 7 minuti. Ftit tal-ħin ieħor ikunu nistgħu naraw tielet wirja mill-parti kompetittiva li din id-darba tkun mill-laqda l-astella tal-Kudja. Ma naftet ieħor